L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja lill-Pulizija tax-xogħol tajjeb ħafna li jagħmlu biex solvew dan il-każ importanti. Nixtieq ngħid ukoll li jien ċert li dawn il-persuni arrestati ma jirrappreżentawx lill-Forzi Armati ta' Malta li jien konvint li qed jagħmlu xogħol importanti u tajjeb ħafna għas-soċjetà tagħna. Xorta waħda hemm bżonn ta' riflessjoni dwar dak illi ġara. U bħalissa fil-Forzi Armati għaddejja investigazzjoni interna flimkien mas servizzi ta' sigurtà oħra biex naraw jekk dan il-każ huwiex limitat għal dawn iż-żewġ persuni jew hemmx aktar ċirku akbar taħsib dwar dan kollu. Lil minn hekk nemmen li dan kollu qed juri illi pajjiżna huwa sigur għal kulħadd u għandu jibqa' sigur għal kulħadd. Kemm jekk inti Malti, kemm jekk inti barrani. Dan huwa pajjiż fejn aħna nippretendu li kulħadd Maltin u barranin isegwu l-liġijiet tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa wkoll prova ulterjuri ta' kemm il-kliem tal-firda u tal-mibeda mhux postu fostna. Huwa wkoll sinjal b'saħħtu ħafna lil min jxerred dan il-kliem u fejn jista' iwassal dan il-kliem. U għalhekk iridu nkomplu nsostnu għall-għaqda fost il-Maltin imma wkoll għall-għaqda fost dawk kollha li jgħixu fostna.